Il-professur fil-Fakultà tal-Liġi Raymond Manjon spjega li r-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezia dwar it-tisħiħ tal-istituzzjonijiet f'pajjiżna isegwu bosta bidliet li daħħal il-Gvern fl-aħħar snin fosthom il-liġi tal-whistleblower, it-tneħħija tal-preskrizzjoni u l-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Il-Prim Ministru bil-viżjoni tipika tiegħu wera kemm dawn l-emendi daw il-modifikazzjonijiet u inkorporazzjonijiet ġodda fil-Kostituzzjoni jistgħu isaħħu ir-rule of law, is-saltna ta' dritt. Fost l-oħrajn innota proposti importanti fosthom li xogħol tal-Avukat Ġenerali bħala prosekutur u avukat tal-Gvern jinqasam fuq żewġ entitajiet differenti. Innota wkoll il-bidliet proposti fil-ħattriet u tneħħija ta' membri tal-Ġudikatura u l-Ombudsman. Il-proposti huma kollha importanti li saru u li aħna fil-fatt reali ħafna tagħhom basta jsiru b'mod li wieħed ikun jista' japplikhom u jimplementhom. Il-professur Manjon qal li r-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezia isegwu proċess li għandu jsir biex jissaħħu l-istituzzjonijiet f'pajjiżna. Ma naħsibx li dawn il-proposti kienu ta' ċanfera, dawn il-proposti kienu proposti li wieħed għandu jsegwi biex is-sistema taħdem aħjar. Fil-liġi, meta tgħaddi liġi qatt ma tkun perfetta liġi, inti dejjem tameljora u ssaħħaħha bl-esperjenzi. Tkellimna wkoll mal-Avukat Miguel Balzan li jsegwi b'interess l-iżviluppi fil-Kostituzzjoni Maltija. Qal li l-proposti huma pożittivi u nnota kif il-Gvern diġà beda jimplementa numru ta' miżuri. Innota li bosta minn dawn il-proposti jeħtieġu mhux biss il-ħidma tal-Gvern imma anke l-appoġġ tal-Oppożizzjoni. Ħafna minn dawn il-proposti ħajmissu provvedimenti kostituzzjonali li jeħtieġu 2/3 tal-Kamra. Ġifieri dan ifisser li l-appoġġ u l-kooperazzjoni tal-Oppożizzjoni hija importanti u dan għax wara kollox igawdi l-pajjiż ħieħ sabiex nagħtu nifs ġdid lill-Kostituzzjoni tagħna sabiex tkun tista' sservi aħjar lill-poplu tagħha. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li l-Gvern laqa rakkomandazzjonijiet li huma dwar liġijiet li wiret u lilhom hemmhekk snin sħaħ. Fl-istess waqt tenna l-impenn li l-Gvern biħsiebu jimplementa dawn il-proposti fil-massa tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.